F'ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira, il-Maltin ikunu qed jistennew bħerqa l-bejja li jbijaw karamelli tal-ħarrub u ħobs li jissejjaħ Aq tal-Apostli. Nistaqsu li Rodney Pavija li jbieħ il-karamelli għall-aħħar 12 sena għaliex dawn huma esklużi mis-sawm li l-insara jagħmlu fil-ġimgħa l-kbira. Tradizzjoni antika kienu n-nannittana jagħmlu hekk u issa baqgħet tradizzjoni fin-nies qed tifhem il-Maltin kollek da żmien karamelli jfittxu. Il-karamelli huma magħmula mill-ħarrub, rant, ħwawar u lumi. Turisti bena, ma' anzjani bena, ma' żgħażagħ bena wkoll. Ikel ieħor sinonimu mal-ġimgħa l-kbira u l-Aq tal-Apostli. Morna nżuru furnar li ilu jaħdem f'dan ix-xogħol 25 sena. Bdejnihom fis-sija, l-estejnihom jisu sija u kwart waqt. Ċikku Mikallef furnar ieħor jgħidilna li fl-antik il-Aq tal-Apostli kienu jsiru differenti. Ikkun biċċaġina bħal din qattaqwa biċċiet żarek u dejjem nitfgħu l-alaġi it-tieq magħha u dejjem nafdu tuwa. U kienet tiġi jibsa. Jibsa bħall-antiku bħal ta' Illum ma jikluwix ta' Kordiri. Iż-żgħażagħ tal-lum issa jikluwi, l-ex żgur. Il-Aq li jinbih barra l-ħabs ta' Kordin jimxi sew man-nies. Aw jiġu bil-kwantità ta' nies. Ġieli konna kju minn hawn sa fejn lassa. Jistennew għadu kmienu kolladna l-ewwel darba l-ewwel ġurnata. Kull sena niġi hawnhekk. Jiena ġa xtrajt u għaġbuhom u ġa ġejt nixtri. Din l-attività ilha ssir għal 5 snin u l-fondi ta' din is-sena ser imorru għad-Dar tal-Providenza. Tħallna fil-forn tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin biex naraw kif isir il-Aq tal-Apostli hawnhekk. Din is-sena qed ikun preparat minn 9 priġunieri u persuni oħrajn li jaħdmu fil-ħabs. Tibda tagħmel l-aġna normali, tfa' ċertu ingredienti fiha, u mbagħad nħalluh f'dak it-telari hemmhekk biex joqgħod ix-xogħol. Nitfawħaw, jikber il-ħobs u ndaħlu ġolfar. U l-Maltin biex ħobbu għal-aktar il-Aq tal-Apostli. Bil-butiru ekku. Namlu il-butiru. L-antika li ktaru issa. Żmien il-fulu, għamel daqsxejn konserva dak kif dan naqra ful, jew xi biex tgħix bejna. Nidlika u nikolla dak il-ħin. Biex tidlika? Jew bil-buti, jew ġi nagħmla biż-żejt ukoll. U hekk ta' kull sena di tradizzjoni? Kull sena 11 ħan nixtrillu.